Aktar federazzjonijiet sportivi ibbenefikaw minn għotjiet finanzjarji li nataw minn Sport Malta biex ikunu jistgħu jaħdmu fuq proġetti infrastrutturali jew inkella biex itejbu l-livell tagħhom fl-isports. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Chris Saġus qassam 2,500,000 euro lil 52 federazzjoni sportiva li inkludu kull tip ta' sports minn sparar sa atletika. Dawn l-assoċjazzjonijiet ħadu l-fondi wara li wettqu proġetti u sottomettew l-irċevuti lil Sport Malta li min-naħa tagħhom preżentaw lura s-somma kollha li tkun nefqet l-assoċjazzjoni sportiva. B'sodisfazzjon is-Segretarju tal-Malta Racing Club Adrian Figallo qal li dawn it-tip ta' għajnuniet għenu biex isir aktar investiment f'apparat teknoloġiku. Kull għajnuna tgħin, speċjalment lix-xufiera. Maħna l-finanzi li dejjem tlabna dejjem nippruvaw ngħinu x-xufiera jieħdu dik l-esperjenza barra minn pajjiżna, imħabba ovvjament anke l-limitazzjonijiet li għandna fl-isport tagħna lokalment. Neħdu pjaċir li minn sena għal sena ġieli naraw ukoll li jiżdiedu anke l-finanzi. Ukoll tlabna finanzi għall-assistenza fuq apparat tekniku li jgħinna wkoll lokalment fil-kompetizzjonijiet biex niġġaġġjaw b'mod iktar serenu, iktar teknoloġija. Waslet din l-għajnuna jew? Waslet, s-sena li għaddit waslet u konna xtrajna l-ewwel kaxxa u dis-sena ċevejna wkoll commitment letter. Biex atleti Maltin juru l-potenzjal tagħhom irridu jikkompetu mal-aqwa talent internazzjonali, stqarr id-direttur tal-Akkademja tal-Ġudo Envik Galja u għalhekk dawn il-fondi huma kruċjali. Min għajnuna finanzjarja, illum l-ispejjeż kibru ħafna, għandek anke biex iċċaqlaq atleta għandek spejjeż kbar. Xkultant nikwadanjaw meta jkun hemm daw il-low cost flights, imma l-accommodation li hemm għaljin, allora inti tejjem tikkompeti ma' dak li huma l-aħjar minnha. Intant is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus ħeġġeġ aktar għaqdiet sportivi ifittxu l-għajnuna minn Sport Malta, filwaqt li enfasizza li l-proġetti sottomessi għandhom ikunu tal-ogħla kwalità biex verament issir qabża fl-isport li pajjiżna tant għandu bżonn. Iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil ukoll tenna l-impenn li din l-għajnuna tiqpa tissaħħaħ biex tagħmel differenza.